L-istaġun tal-kaċċa tal-ħarifa għaddej ġmielu, bosta kaċċaturi ma sbieħ il-jum jerħula lejn il-kampanja Maltija sabiex jipprattikaw il-passatemp tagħhom. Passatemp li jirrikjedi l-paċenzja u l-istennija madankollu wieħed li jġib miegħu sodisfazzjon kbir. Dan kien il-qofol ta' dak li tkellmu magħna dwaru Lukas Mikallef u Lino Farrugia mill-FKNK kif Kruta One News għatta ftit sigħat magħhom sbieħ il-ġimgħa filgħodu sabiex isegwi l-andament tal-ġurnata ta' kaċċatur. Matul il-ħin li qattajna hemmhekk spikka silenzju lena li tħaddan il-kampanja Maltija, madankollu notajna wkoll nuqqas ta' ħsejjes ta' tiri għat-tajr tal-gamim. Dwar dan staqsejna lill-President tal-Federazzjoni Nassaba Kaċċaturi Konservazzjonisti Lukas Mikallef. Il-passata waħda tista' tgħid fqira, it-temp għadu mhux qed jippermetti li jkun hemm moviment tal-asafar mill-Ewropa, mill-kontinent tal-Ewropa li jkunu niżlin propju lejn l-Afrika. Mikallef tkellem magħna wkoll dwar is-sistema ġdida elettronika li permezz tagħha l-kaċċaturi jridu jirrapportaw l-qabda tagħhom. Illum il-ġurnata naraw li għandna kwota ta' 500 gemiema li jistgħu jinqabdu. Barra minn hekk, illum il-ġurnata fejn qabel konna l-gemiem x'intaqbad l-ispeċi qabel ma titlaq id-dar tirrapporta dak li qbad illum x'intaqbad gemiema tirrapportaha dak il-ħin permezz ta' SMS jew anke applikazzjoni li saret mill-Wild Birds Regulation Unit. Kif ukoll jekk toħroġ għal kaċċa u propju ma taqbad xejn qabel ma tmur id-dar trid tirrapporta li ma qbad xejn. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia spjega kif l-istess federazzjoni qed tagħmel l-almu tagħha sabiex tibqa' tinforma l-kaċċaturi dwar l-ispeċi ta' safar differenti fosthom il-gamim. Din hija xi ħaġa volontarja, però hija parti mix-xogħol tagħna, mill-istudji tagħna li qegħdin nagħmlu, apparti trobbija u tluq tal-gamim u anki illum qegħdin nagħmluhom nimmonitorjawhom bil-satelliti. Din hija parti mill-istudju tagħna biex kemm jista' jkun malaj nerġgħu nġibu tradizzjoni lura tal-kaċċa tal-gamim. Intant huwa temm jappella rispett reċiproku bejn il-pubbliku u l-kaċċaturi ħalli dan il-passatemp li huwa parti kbira mill-kultura ta' pajjiżna jibqa' jiġi sostnut.